Il-Partit Nazzjonalista permezz tal-kap tiegħu Bernard Grech kompla jgħaddi messaġġ partiġjan wara li l-FATF poġġiet lil Malta fi proċedura ta' aktar monitoraġġ fil-qasam finanzjarju. Dan kompla l-ħadd filgħodu waqt intervent telefoniku fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Nazzjonalista. U dan tort kollu tal-Gvern Laburista inkluż tal-Gvern ta' Robert Abela. Dan il-messaġġ partiġjan minn Bernard Grech imur kontra l-appell ta' dawk involuti fil-qasam finanzjarju u l-imsieħba soċjali li wara l-eżitu tal-FATF qed jitolbu li nkunu inkoll pon wieħed. Minkejja dan l-appell, Bernard Grech kompla jgħaddi messaġġ ta' biża'. There is no quick fix to this. F'din l-intervista wkoll Bernard Grech li qabel l-eżitu tal-FATF batitra li fiha indika li Malta għandha titpoġġa fuq il-lista l-griża saħaq li l-Partit Nazzjonalista għandu jkun fil-Gvern. Partit Nazzjonalista qiegħed hemm u qiegħed il-esti ħalli jkun il-Gvern li jmiss.